Nibża morant il-dealers, xiex, għadjem bil-karozzi bil-iswed, imma jek ikolli l-ħanut, u jkolli il-dan u naf li jemmek kem nis. Ġvinti għattajt li l-est tidħol għal dak l-assessment li ħajsir minnaħa mux ħanut, ġifiri il-bot minn ħanut, minn daw l-MPOs. Għal model li huwa ħafna iktar faċ li ximalant mill-black market, għalik ma tamiex differenza, għalik hija l-istess ħaġa, għalik hija kważi iktar faċli li tidħol ġo klab jew nkella ġo l-MPO milli tidħol mill dealer. Ma tafx intajt, Andrew. Ma tafx intajt. U dik il-problema tal-autorità li jaħsbu li jiena ma nafx ngħid u dak ma jafx jgħid u dak ma jafx jgħid u ma biss jafu x'jiena jgħidu. Meta mistoqsi minn Andrew Azzopardi dwar id-differenza bejn li tixtri mand NPOs jew dealers, Azzopardi jisħaq li hu jibża jixtri minn dealers, Leonid Mackay qallu li ma jafx x'inhu jgħid. U saħansitra meta Azzopardi għamela ċara li hu kontra l-leġiżlazzjoni tal-kannabis, Mackay qallu li din kienet problema tiegħu. Il-ħaxixa li mhix sintetika maħmuġa u ma nafx iktar. Taqbel maħħa tajba. Jina qed ngħidlek. Andrew, jina qed ngħidlek harm reduction. Jina qed ngħidlek ħaxixa. Jina qed ngħidlek harm reduction. Il-ħaxixa hija tajba jew ħażina. Mela, tieni ċans. Qed ngħidlek harm reduction. Xi tfisser harm reduction? Illi aħna qegħdin ngħidu isma' qegħdin nirrikonoxxu illi għandek persuni li qed jikkonsmaw xi ħaġa li hija mind altering. Ġvinti tixtieq hawnhekk ikollok persuna quddiemek li tmexxi awtorità. Jien nixtieq li m'għandniex din il-liġi ħlifa l-parti li tiddikriminalizza. Dik hija problema tiegħek. Ma xkolli problema tiegħek. Dik hija problema tiegħek kollu. Il-problema tiegħek. Mela, il-problema tiegħi u ta' ħafna nies li għandhom problema b'din il-liġi. Il-ħaxixa jiġifieri għandha element hija kompletament ħażina. Anki tajb, anki dik li mis-sintetika u li m'għandix affarijiet u dan kollha. Il-ħaxixa. L-alkohol. Jaħżin. Il-kap tal-Awtorità tal-Kannabis Leonid Mackay li sa ftit snin ilu kien direttur tal-Caritas kien intervistat minn Andrew Azzopardi fuq 103 FM is-sibt filgħodu. Andrew Azzopardi saqsaw wkoll jekk Leonid Mackay kien xi jaf ir-raġuni għaliex Mariella Dimek tneħħiet mill-pożizzjoni tagħha. L-aġenti taf għalfejn tneħħiet? Mela, jiena ma nafx għalfejn neħħiet u ma jinteressanix għalfejn neħħiet. Interessani biex poġġew lilek. Għalfej, għandi ġifieri jekk ġifieri għandi nkun naf għalfej Leonid Mackay tpoġġa minn flok is-sur Stephen McCarthy way back fil-Awtorità tad-Djar. Differenti. Ġifieri l-Awtorità tad-Djar kelli għalfejn nkun naf Mariella tneħħiet. insaqsi lill-Ministru jew il-Prim Ministru għalfejn tneħħa. Alla ħares immorru hemm. Alla ħares immorru hemm. Għaliex tneħħiet għaliex ma kienx qed tagħmel xogħla sew. Jiena nista' ngħid anzi bnejt fuq dak li kien hemm li diġà kien sar min-naħa ta' Mariella. U li qed ngħid hawnhekk allura għalkemm m'għandix għalfejn noqgħod bl-ebda mod niddefendi lil Mariella dik tista' tagħmilha stess personali, jiena bnejt fuq dak li kien hemm Mariella. U naf kemm hija diffiċli biex minn żmien meta toħroġ il-liġi jibdew anke joperaw daw il- Ma tawx biżejjed ċans. Ma nafx Andrew, ġifieri dik saqsija lil Mariella saqsijiex lili. Dwar l-ixju tal-erba' pjanti u kif din tista' toħloq kategorija ġdida ta' traffikanti ċkejknin, Mackay ma kellu l-ebda soluzzjoni. Jien nifhem illi hemm challenges regolatorji f'dak is-settur u għax l-awtorità ma jiex il-pulizija se jitlu jfittxu ċekkjaw. Mela, li l-pulizija ma sax qabad jidħol jfittxu ċekkja, però inti taf ukoll illi jekk hemm challenges regolatorji minn dawk l-erba' pjanti ma naħsibx li ħajkollok id-dealers, ma naħsibx li ħajkollok il-business minded illi għandhom interessi ħafna ikbar minn hekk. Ruth Zammit għal Net News.